Hello nies, għandi life update li mittilu msomma diġa tafu imma Iva fl-aħħar tax-xahar jiena Daniel ser morru ngħixu lura Malta wara 2.5 Olanda, ġifri ħammorru Malta għal dejjem u mhux ġast għal holiday. U Iva, it's very soon, tipo naħseb kull ma baqa' xi 3 ġimgħat. Id-deċiżjoni lesta so napprezza ħafna li kemm jista' jkun ma tħallux kummenti bħal x'żball ħatamlu aħjar tibqgħu hemm għax vera ma kienx deċiżjoni faċli li tipo nitilqu daqshekk malajr minn hawnhekk. U infatti f'dan il-video ser nispjega għaliex ħammorru lejn lura u tipo għaliex daqshekk malajr u kollox kull malna hawnhekk 2.5. U qed nagħmel dal-video wkoll kemm biex jisni nagħti update lil min ilu jsegwini u tipo minnu xejn invested fil-ħajja tagħna hawnhekk. Imma wkoll biex forsi jekk hawn Maltin oħra li jgħixu barra u li huma daqsxejn deċiżi fuq jekk għandhom xi jmorru lura Malta u hekk ma nafx forsi jikkonsilaw jew jinnaf ngħinhom jaslu għad-deċiżjoni aħjar jew nkella forsi hawn min li dal-video tih dak is-sense of clarity li jinnaf ċerti li aħjar jibqgħu hemm milli hawnhekk. U infatti ser nkun qed niddokumenta l-move kollha, ġifier jekk tkun ma segwunix tistax taf subscribe jew nkella segwuni fuq Instagram u mhux just il-move, ħanitfa' naqxejn iktar kontenut ukoll kemm hawnhekk kemm fuq Instagram u TikTok u whatever. Fuq speċi kif qed nħossuna li morna ngħixu lura u hekk għax ovvjament da ħajkun ġdid għalija wkoll, so nixtieq li naqsmu magħkom ukoll biex again jekk hawn min għadu ndeċiż fuq x'deċiżjoni ħajjieħu jekk hux jibqa' barra jew imur lura Malta, again forsi jkollu daqsxejn iktar clarity. Anyway, se nispjegalkom daqsxejn għaliex iddeċidejna li mmorru lura u li speċi mmorru lura issa. Fil-verità jekk ilkom isegwuni diġà tafuha din, imma aħna qatt ma kien il-pjan tagħna li mmorru niġu l-Olanda u nibqgħu għal dejjem. Dejjem kienet xi ħaġa temporanja f'moħħna, speċjalment għax jiena ġejt ma' Daniel l-arrest tiegħi u Daniel li qatt ma rid jitlaq minn Malta għal dejjem, ġifri aħna konna nafu li at some point ħammorru lura Malta. Jiena qabel kont ngħid li xtaqt nitlaq għal dejjem, as you can see, ma tantx domt naħseb hekk. Imma l-pjan jiżu li dejjem kien li ndumu 3 snin jew 5 snin imma konna ngħidu se naraw sena wara sena. U infatti issa għazbit għamilna 3 snin għax wara 2.5 iddeċidejna li wasal iż-żmien li mmorru lura. U r-raġuni hi li Iva kont qed inħossni homesick ħafna dal-aħħar 6 xhur speċjalment li hija xi ħaġa li ma kontx nobsor li ħanħoss daqshekk. U mhux sempliċement kont qed nimmissja l-familja u l-ħbieb biss, imma anke lil Malta, kont qed nimmissja l-ħajja tagħna Malta. Infatti f'Mejju jekk again issegwuni hawnhekk jew Instagram tafu li kellna nistendu is-safra tagħna minn ġimgħa u nofs għal 3 ġimgħat biex nkun nistgħu nivvotaw fil-elezzjoni u hekk. U għedna okay, ejja neħduha bħala test biex naraw kif inħossuna f'dawk 3 ġimgħat u jekk inħossuni li nixtiequ nerġgħu mmorru lura jew le. Infatti, kienet l-ewwel darba li qatt inżilt Malta għal safra li ma rridx nerġa' niġi lura l-Olanda, vera sibta diffiċli biex nerġa' niġi lura u mhux għax nobgħod l-Olanda jew hekk, anzi vera kuntenta bil-ħajja tagħna hawnhekk u vera jogħġobni l-pajjiż, imma kont qed insibu diffiċli ħafna nħossni home hawnhekk, speċjalment għax ovvjament m'għandniex il-komunità u s-social life li għandna Malta u ħejsna ddeċidejna li wasal iż-żmien u ddeċidejna li ninżlu f'Lulju għax inizjalment fil-bidu tas-sena konna qed ngħidu forsi lejn l-aħħar tas-sena ninżlu Malta. Però Daniel għandu l-birthday fl-aħħar tax-xahar u xtaq li jkun Malta mal-familja tiegħu biex jiċċelebrah. U we couldn't be bothered li nerġgħu niżlu Malta, nerġgħu nitilgħu u mbagħad we have to move. U ġast badnedna isma' ejja ħanqabdu ninżlu għax konna nitilgħu tipo ninżlu Malta ta' spiss nerġgħu nitilgħu hekk u it was getting too much travelling u konna qed nispiċċaw ħabba l-ammont ta' travelling li qed nagħmlu lejn Malta ma tantx kienet ikollna ftit insifru tipo pajjiżi oħra. So għedna li it was time. U infatti forsi ħatgħidu imma kif bdejtu timmissjaw il-familja daqskemm kontu tinżlu u titilgħu u jew huma kienu jitilgħu u vera. Fl-ewwel sena kull ma żilna darbtejn, ma s-sena l-oħra u dis-sena nżilna daqsxejn ta' spiss. Konna jitnat ninżlu kull 3 xhur xi ħaġa hekk li it's a lot veru. Imma for that reason li mħabba fekk u ma speċjali ma konniex qed ingawdu pajjiżi oħra. U wkoll mhijiex l-istess ħaġa għalkemm kulħadd ħafna jgħid ibqa' barra ma ejja holiday ta' spiss, xorta mhux l-istess għax meta tkun close ħafna mal-familja tiegħek, you miss out on a lot of events u mhux just
the big events ta' jina fandu birthday xaħat jew hekk. Dejt nimmissja ħafna l-momenti żgħar li tibqa' ġist mur għand in-nanna darba f'ġimgħa jew jiena f'daqqa waħda tagħmel barbecue hekk randomly on a Saturday evening jew hekk nhar ta' ħadd fis-sajf speċjalment. U kont qed nimmissja ħafna dal-momenti u kienu qed jaffettwawni ħafna u ma kontx nemmen jew nirrealizza kemm dal-momenti żgħar mal-familja tiegħi u anke ġest mal-ħbieb ta' ġifieri mhux il-familja biss. Hekk ma kontx nirrealizza kemm jikkontribwixxu għall-kuntentizza tiegħi li kemm il-darbet ta' din naħseb fuq il-vlogs u fil-videos u hekk. U as I said, mhux ġast il-familja, manka l-ħbieb istra veru bdejt nimmissja il-ħbieb tiegħi Malta. Again, ma kontx nobsor li ħanħossni hekk fuq il-ħbieb għax f'moħħi jisek dejjem kont tgħid u hija il-ħbieb ħadgawdihom ta' fin tax huma ta' mparek tikbru fl-imkien u hekk imma vera bdejt nimmissjahom u don't get me wrong, I'm very thankful għall-ħbiberji li bnejt hawnhekk. Imma sfortunatament ġast ma jibdewx mal-ħbiberji li għandi Malta u mal-ħbieb li nieħbib magħhom snin twal. Insomma, for this reason, hekk meta naħseb fuq kif inħossni dwar nrabbi familja, infatti milux staqsini xi ħadd il-mistoqsija f'xi comment fuq YouTube. Hekk veru ma nimmaġinanix nrabbi familja il-bogħod mill-familja u mill-ħbieb tiegħi. U selfishly ġifieri qed ngħidha fis-sens mhux għalihom għax inħossni guilty għax qed inċaħħad lill-familti minn mat-tfal tiegħi, imma hekk jiena l-iktar momenti li nkun kuntenta meta nkun imdawra mill-nies li nħobb. So meta naħseb fuq it-tfal tiegħi wkoll nixtieq li jkollhom trobbija kif kelli jien hekk mal-familja, ħafsit man-nanniet, mat-tzijiet u mal-kuġini u mhux sempliċement hekk biss, imma anke f'ambjent Malti insiba diffiċli ħafna nimmaġina futur jiena fil-familja tiegħi u mat-tfal tiegħi li mhuwiex Malta, li mhux fil-pajjiż fejn trabbejt jiena. Jiena l-kultura Maltija nħobbha ħafna u ġenwinament qed ngħidha għax naf forsi jkun hemm min qed jaħseb li jiena nuża l-kultura u traditional food għax naf jiena just for social media engagement, imma ġenwinament not at all. Jiena kienet parti kbira mit-trobbija tiegħi il-kultura Maltija kemm li kellu kemm ġifieri l-kultura in ġenerali bħal festi l-baħar u ġist dawk l-affarijiet żgħar li għamulna Maltin, you know. Ekk, ma nimmaġinax it-tfal tiegħi jikbru f'ambjent differenti u veru ħajkun hemm min qed jgħidli l-Malta ta' meta kont żgħir inti m'għadix l-istess Malta tal-lum, li vera, imma literalment l-pajjiż għadu l-istess, kull pajjiż jinbidel u hekk. Li forsi hemm min qed jgħid li Malta nbidlet għall-agħar. ċerti aspetti forsi veru, imma f'ċerti aspetti forsi lejhu, forsi jibqgħu l-istess jew aħjar, ma nafx. Mhux kollox huwa perfett ovvjament, mhux kollox huwa abjad jew iswed. Kif qedtilkom f'da sentejn u nofs isni tallimt napprezza l-affarijiet li qabel meta kont Malta kont nħodhom for granted. Issa having said all this, mhux il-pjan tagħna li jkollna tfal anytime soon at all, ma nħossunix lesti plus m'hemmx ħaġra, that's what I mean. Imma ovvjament ma rridux li naqbdu niżu Malta at the point li nkunu lesti għat-tfal, tipo bum naslu jkollna tfal. Imma nixtiequ nibnu l-eruq tagħna hemmhekk anke bħala karriera. Jiena ovvjament qisu l-ewwel xogħol sew tiegħi wara li gradwajt kien hawnhekk għax Malta vera kont intern fil-kumpanija li kont naħdem magħha, ma kull moment naħdem full time hemmhekk 6 xhur. So nixtiequ nibnu l-karriera tagħna hemmhekk l-ewwel plus nisettiljaw f'post fejn nistgħu nrabbu familja, fis-sens il qudiem nixtiequ nixtru dar jew appartament insomma fejn nkunu nistgħu nrabbu familja u just anke gawdu dastin li ġejjin mal-familja u mal-ħbieb qabel ma jkollna tfal. Imma ovvjament dawn l-affarijiet jiġu qabel ma jkollna tfal, so again, għalhekk ħassejna li issa huwa żmien tajjeb biex immorru. Plus ovvjament iktar ma tkun tgħix f'post, so aktar ma tħalli żmien ħadd tkun iktar diffiċli titlaq għaliex ir-relazzjonijiet li ħanibnu jkunu iktar b'saħħithom u tiġi iktar diffiċli biex titlaq. Again, anke in terms of career, jekk tkun vera kuntent fix-xogħol tiegħek u jkollok titlaq f'nofs f'żmien perjodu fejn tkun sejra tajjeb ħafna tkun iktar diffiċli wkoll, so hekk inħossuna li bħalissa it's the right time. Imma dik l-aħbar, to be honest, m'hemm xejn iktar xtejt. Ma kienx deċiżjoni faċli kif qed, again mhux għax nixtiequ nibqgħu għal dejjem, imma kellna dawk id-dubji ta' qed nisilqu kmieni, forsi ma tajniex ċans biżżejjed l-Olanda u hekk, imma hekk onestament inħossuna lesti tipo ġieli ta' jiġu ġranet fejn nibda ngħid forsi qed nagħmlu deċiżjoni ħażina. Infatti biex qtajna l-flights kelli breakdown totali, konna ngħidu li ħanaqtaw il-flights xi ġimagħtej
u kull-jum nisibu jew xi skuża jekk jkun les naqtaw għada u meta ġejna poġġejna biex naqtawhom fqajt nibki bdejt ngħid qed ninkwieta li mhux id-deċiżjoni tajba u hekk, imma jkunu ħafna affarijiet li ħanimmissja minn hawn u li naf deep down li hawnhekk huma aħjar minn Malta bħal pereżempju nħares barra t-tieqa l-ammont ta' siġar li hawn u l-infrastruttura tar-roti, ovvjament ħanimmissjahom ħafna għax Malta għandna n-nuqqas tagħhom jew għandniex insomma bħal tar-roti pereżempju. Imma mbagħad nemmen li hemm ħafna affarijiet minn Malta li huma ferm aħjar minn hawn u li kont nimmissjahom. Jiġifieri ta' fint tibqgħu hekk ħadd tissagrifika ċertu affarijiet minn Malta u jekk minn Malta ħadd tissagrifika ċertu affarijiet li għandi hawnhekk. Ma fil-verità ma jistax ikollok kollox fil-ħajja u again f'da sentejn u nofs realizzajt li l-ebda pajjiż mhu perfett u at the end of it all realizzajt li m'iniex lesta nissakrifika il-ħin mal-familja tiegħi u l-identità Maltija tiegħi. Infatti qabel meta kont naħseb fuq il-fatt li rridu morru lura Malta kont ngħid fid-dwejja ħajkolli mmur lura Malta u hekk. Immissa ansi veru eċitata għal dal-kapitlu l-ġdid hekk u biex nibnu l-ħajja tagħna hemmhekk. Vera looking forward għal fatt li nista' nara l sħabi l-familti meta rrid. Tipo jekk għandna btit niltaqgħu l-lejla nista' ngħid iva għax vera kont qed inħoss il-FOMO ta' kollox u mhux ġast ma' sħabi biss imma anke l-affarijiet u l-events li jiġru Malta hekk u li ma nkunx nista' mmur għalihom. Vera kont qed nħossni mdejqa, issa nista' mmur il-Beer Fest ukoll li vera ċitata għaliha għax ilna sentej ma morru, aħna mmorru kull sena, ġvera nħudu għost mmorru. Muħex, events oħra insomma nista' ngawdu s-sajf, għalhekk iddeċidejna li mmorru issa wkoll għax immissjajna ħafna l-baħar. Oħe, many things to look forward to, so nippruvaw inżommu tipo mod pożittiv. U most of all naħseb vera looking forward li nħossni hekk home u tipo f'pajjiż fejn ħossni where I really belong, għax hawnhekk dejjem jisni kont nħossni daqsxejn barranija qatt ma ħassejtni home naħseb. Anyways, dak kollox minn naħa tiegħi, jekk intom Maltin ukoll li kontu tqogħdu barra u issa qegħdin lura Malta, vera napprezza kieku taqsmu l-ħsibijiet tagħkom fil-comments hawn isfel u jekk għandkom xi tips għalina fuq kif tipo we should approach going back to Malta in terms of living mhux just move għax moving settled fis-sens we are still packing u hekk alla ħares taraw dik in-naħa tal-kamra bħalissa. Imma jekk għandkom xi tips għalina fuq kif għandna mmorru lura Malta jekk il-mindset li għandna nieħdu x'naffijena, let me know, inħu gost nisma'hom ukoll. U again, by the way, just semmejt imma I will be vlogging the whole process tal-move dal-weekend bdejt nivlog jessew tipo aħna nippakjaw hekk biex forsi għal min qed jibża jagħmilha il-mossa minħabba dik ir-raġuni intikom daqsxejn kuraġġ. U ħanibqa' nivlogja Malta, don't worry, għax infatti sħabi u familti meta bdejt ngħidlhom li ħammorru lura bdew saqsuni ħatibqa' tivlogja u qedtilhom you know what, iva, ħanibqa' nivlogja għax hija xi ħaġa li vera gost nagħmel. So don't worry jekk issegwu l-vlogs tiegħi, ħanibqa' nitfa' vlogs. Anyways, grazzi ħafna tal-li rajtu dan il-video, passoltu tinsewx tagħmlu subscribe jekk għadkom għamiltux u tinsewx tħallu like fuq dan il-video u jiena narakom fil-video li jmiss. Ciao ciao!